Carm Mifsud Bonnici ilu aktar minn xarejn Leader of the House. Madanakollu f'dawn ix-xarejn għadu ma sabx data biex tkun diskussa mozzjoni tal-Oppozizzjoni dwar l-istat li jinsab fih il-qasam tal-gustizzja u l-intern f'pajjiżna. Din il-mozzjoni ilha li ġiet ippreżentata mill-bidu ta' Deċembru tas-sena l-oħra. F'Deċembru li għadda kien anke ntlaqa' ftehim bejn ir-rappreżentanti tal-Oppożizzjoni u l-ex-Leader of the House Tonio Borg biex din il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni tkun diskussa sal-aħħar ta' Jannar li għadda. Minkejja l-ftehim mill-ħuq fi żmien Tonio Borg wara li fil-bidu ta' Jannar Carm Mifsud Bonnici nħatar Leader of the House baqa' jirrifjuta li jasra l-qbil fuq data għad-diskussjoni biex jittieħed il-vot fuq din il-mozzjoni. One News rrit jistaqsir il-Carm Mifsud Bonnici dwar meta se tingħata data biex tkun diskussa l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-ġustizzja u l-intern. Il-Ministru Mifsud Bonnici iżda evita li jwieġeb dawn il-mistoqsijiet. Meta tkun diskussa l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni? Sinjura m'għandix kummenti x'intik. Meta One News rġa staqsal darb'oħra li x'mhux qed tingħata data biex tkun diskussa l-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern, il-Leader of the House der skomdu għall-aħħar u baqa' jinsisti li ma jweġibx. Sinjura, qed ngħidlek li m'għandix kummenti x'intik.